30 kunsill lokali se jibbenefikaw minn €1,000,000 f'investiment għal proġetti kapitali fil-lokalitajiet. Is-Segretarju Parlamentari Stefan Bontempo wera s-sodisfazzjon tiegħu għall-interess li wrew il-kunsilli lokali biex ħarġu bi proġetti li huma ta' bżonn fil-lokalitajiet tagħhom u għalhekk ibbenefikaw mill-iskema. Pereżempju, ċentri ċiviċi, kunsilli lokali, binja ta' kunsilli lokali, toroq, bandli li jitgawdow ukoll mit-tfal tal-lokalitajiet li jinsabu f'dawn il-postijiet, komplessi sportivi. Aħna tinġibu quddiem għajnejna l-interessi tan-nies tal-komunità. Fil-fatt fost diversi proġetti li gawdew minn dawn il-fondi hemm il-bini ta' ċentru ċiviku f'Marsa Skala, ċentru edukattiv f'Marsa Xlok, it-tisbieħ taż-żona tal-bandli fl-Imqabba, it-tisbieħ ta' ġnien f'Raħal Ġdid, klassi tal-IT fil-Kunsill Lokali ta' Ħal Safi u l-Park and Ride f'Taxbiex. Bontempo żied jgħid li dan il-finanzjament huwa turija ċara tal-impenn ta' dan il-Gvern biex idaħħal kultura ta' pjanar serju fejn il-kunsilli lokali qed jiġu mħeġġa sabiex jkomplu jwettqu proġetti kapitali bħal dawn fl-interess taċ-ċittadini. Fil-laqgħa li saret tas-Sindku u s-Segretarji Eżekuttivi ġewwa l-Gazin Malti tkellem ukoll Adrian Mifsud, Direttur tad-Dipartiment tal-Gvern Lokali, u qal li dan il-finanzjament ser ikompli s-sena d-dieħla fejn il-kunsilli lokali ser jingħataw aktar fondi għall-istess proġetti u ser ikun hemm aktar kunsilli lokali li ser jibbenefikaw.